namlu l-festa lil-patron. Ejjew minn qalbna ngħidu grazzi l-isħabna tan-nar li kull sena b'sagrifiċċju jagħtuna spettakli mill-kbar. Nar mill-isbaħ dejjem offrewna iż-żebbuġini l-hom nindunaw li fejn jidħol nar fir-raħal aħna dejjem niddominaw. Tatnax kuraġġ tal-jum il-każin tagħna jrid ikun biex nagħmlu l-festa lill-patron. Tatnax kemm aħna kburin li tul dawn is-snin sirna champions tal-Maltin. Fin-nar tal-ajru nibqgħu magħrufa kif il-bera u l-kulur il-blalen eċċezzjonali ma tarax bħalhom tmur fejn tmur. Fin-nar tal-art nibbaxxu l-Malta ġih nagħmluh lis-żebbuġin naħarqu lejliet il-festa l-aqwa ħarqa tal-Maltin. Tatnax kuraġġ tal-jum il-każin tagħna jrid ikun biex nagħmlu l-festa lill-patron.